L-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali hija mmirata biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ numru sostanzjali ta' siġġijiet ġodda f'għadd kbir ta' kunsilli lokali madwar il-pajjiż. Dan it-tarif jirriżulta minn recording ta' laqgħa ta' waħda mill-istrutturi interni tal-Partit Nazzjonalista li One News qiegħed ixandar b'mod esklusiv. Filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u t-tim tiegħu kienu għaddejjin bl-aħħar tħejjijiet biex il-ħadd filgħodu nidew il-kampanja elettorali b'Kunsill Ġenerali, l-imkejjen tagħna fl-ogħla strutturi tal-Partit Nazzjonalista għaddewlna dan ir-recording. Recording dwar laqgħa li kienet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said. F'din il-laqgħa Said spjega kif il-partit se jaħdem għall-elezzjonijiet tal-11 ta' April f'34 lokalità madwar il-pajjiż. Chris Said spjega kif f'elezzjoni tal-Kunsilli Lokali hemm diversi aspetti li wieħed iħares lihom meta jiġi biex janalizza r-riżultat. Però għamilha ċara li l-iktar punt importanti u li jħarsu lejh in-nies u dawk li analizzaw ir-riżultat huwa l-persentaġġi li jkunu kisbu l-partiti. Nerġa' nispjega. Meta joħroġ ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali, l-ewwel li se jpartu in-nies u min josserva l-elezzjonijiet kien ġabu persentaġġi l-partiti. Għadik il-iktar ħaġa importanti. Żied li mbagħad hemm ukoll il-mira għal numru ta' maġġoranzi ġodda u anke li jiżdied it-total ta' kunsillieri eletti. Kien hawn li Chris Said żvela li l-Partit Nazzjonalista għandu lan li jirbaħ minn tal-inqas 4 maġġoranzi ġodda. U fir-recording li għandu One News, Said jinstema' jgħid li ma huma. L-ewwel biċċa xogħli li nżommu l-maġġoranzi tiegħek tal-inqas. Però l-manira fuq 4 lokalitajiet oħra li mhix faċli li nippruvaw nilħqu xi waħda jew iżjed minn dawn 4 lokalitajiet. Meta kien qed jitkellem dwar il-ħtieġa li l-Partit Nazzjonalista jeleġġi iktar kunsillieri, Said semma numru ta' lokalitajiet li tradizzjonalment jappoġġjaw lill-Partit Laburista. It-tielet hi li nirbħu numru ta' siġġijiet f'xi lokalitajiet. Mhux dawn l-erba' li semmejt. Nirbħu siġġu, ifisser li nkunu ħafna l-maġġoranza. Mentri hemm dawn il-lokalitajiet li se nsemmi li huma fil-mira tagħna wkoll biex nippruvaw nirbħu siġġu. Chris Said enfasizza kif huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista jilħaq dawn il-miri. F'din il-laqgħa li One News se jiżvela iktar dettalji dwarha, Chris Said jitkellem ukoll dwar ir-referendum tal-kaċċa u l-pożizzjoni li ħa il-Partit Nazzjonalista.